It-teatru taċ-ċinema ta' Spazju Kreattiv fil-Kavalier ta' San Ġakbu issa huwa tassew aċċessibbli għal iżjed nies. Dan permezz ta' investiment li sar biex dawk li jisimgħu permezz ta' hearing aid ukoll ikunu jistgħu jgawdu mill-programm li jittella minn Spazju Kreattiv fit-teatru taċ-ċinema. Iċ-ċermen tal-Fondazzjoni Kreattività Rupert Ċefaj qal li fost l-investiment li sar ta' €500,000 sar dan l-investiment ċkejken ta' ftit eluf ta' euro li se jagħmel differenza kbira f'ħajjed dawk li jixtiequ jgawdu l-arti viżiva iżda qabel kienu mxekkla milli jagħmlu dan minħabba li kellhom diffikultà biex jisimgħu. Is-sinema għadu kemm kellu upgrade għal Dolby Surround System 7.1, ġifieri fost l-iktar sistema avvanzata ta' sound. Dik tippermettilna wkoll li għandna il-loop system li hija sistema avvanzata ħafna. Min ħajuża il-loop system? Bażikament huma n-nies li għandhom bżonn jew jużaw hearing aid u l-kull ma tinvolvi li meta jiġu hawnhekk jaqilbu l-hearing aid tagħhom switch fuq il-hearing aid tagħhom stess li hija standard illum il-ġurnata. Waqt din it-tnedija ta' sistema l dawk bil-hearing aid tkellem is-segretarju parlamentari responsabbli mid-drittijiet tal-persuni b'diżabilità Anthony Deċelis huwa faħħar dan il-proġett li għandu jagħti kwalità ta' ħajja aħjar lil kulħadd. Miegħu ingħaqad il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici li saħaq ukoll li l-kultura u l-arti għandhom ikunu inklusivi. Spjega kif b'dan il-proġett Spazju Kreattiv qed isaħħaħ il-potenzjal tiegħu. Fil-fatt id-direttur artistiku ta' Spazju Kreattiv Tony Sant qal il-programm tagħhom fit-teatru taċ-ċinema huwa imsejjes fuq l-arti viżiva. Il-programm ta' Spazju Kreattiv jinkludi wkoll iċ-ċinema flimkien mat-teatru, l-mużika, l-arti viżiva u forom oħra ta' kreattività li ħafna minnhom jintwerew ġewwa l-Kavalier ta' San Ġakbu. Hawnhekk hawn sala taċ-ċinema jew teatru taċ-ċinema illi fih nuru films partikolari ħafna. Dan huwa l-unika art house cinema f'Malta, ġifieri fejn għandna nuru films artistiċi flimkien ma' films oħra forsi li huma aktar popolari, ma' inqas films popolari u aktar allura minn dawn it-tip ta' films illi forsi ma jintwerewx anke f'postijiet oħra.